Minkejja li l-jum tal-ħadd suppost kellu jkun jum ta' ċelebrazzjoni għall komunità ta' Santu Wistin fil-Belt Valletta, minflok iddominat il-ħemda. Flok il-banet li suppost kellhom iduru mat-toroq tal-Belt Valletta biex ifakru din l-okkażjoni. Il-parroċċjani ma kellhomx għażla oħra li jiċċelebraw biss il-festa liturġika ta' Santu Wistin. Dan wara li iktar kmieni din il-ġimgħa sar magħruf li nstabu il-pitturi misruqa lil din il-komunità lura fi frar, apparti oġġetti sagri u prezzjużi oħra. Iżda dik li kellha tkun aħbar sabiħa minflok malajr inbidlet f'waħda ta' xokk u dieqa meta sar magħruf li fil-każ seta' kien hemm l-involviment tal-kappillan Deo De Bono li issa ġie sospiż. L-aħbar waslet il-komunità Agostanjana u lill-Kurja biex jieħdu d-deċiżjoni li ċ-ċelebrazzjonijiet esterni ma jsirux. Salħa stess il-parroċċjani kienu għadhom ixxukkjati u bilkemm jistgħu jemmnu dak li għaddew minnu. Jispikka d-diżappunt li l-festa tħassret waqt li għad hemm opinjonijiet differenti jekk kellux ikun kulħadd li jsofri għal dak li seħħ. Naqbel għax ngħidlek il-vera għandi dwejja kbar jien fuq. I'm very upset. Le, ma naqbilx ju. Għax mhux ħabba persuna waħda jeħlu l-parroċċjani kollha. Ix-xogħol kollu laħadu. Jissuspendaw lilu minn hawn u l-parroċċa u l-festa għandha ssir. Jekk żbalja bniedem, issa żbalja ma żbaljax ma nafux. Imma jekk hemm suspetta li żbalja għandha ssir xorta. Għalija minn ħadd deċiżjoni ignorant u ma jifhimx. Puntat kbir, anzi, għax di darba fis-sena tiġi. Ma nikkummentax. Sa dan it-tant, din ma kienx l-ewwel darba li din il-parroċċa sfad vittma ta' ser. Il-Gazzetta tal-Mument fakret minn ġdid f'każ li jmur lura għall-2007 meta f'Awwissu kien rapportat li nstera is-salib antik u ta' valur kbir ta' Santu Wistin hekk kif kienet skassata n-niċċa fil-Knisja. Dwar din is-serqa ta' 12 sena ilu jirriżulta li kienu l-patrijiet Agostanjani tal-parroċċa ta' Santu Wistin fil-Belt li kienu ndunaw bis-serqa tas-salib fil-bidu tax-xahar ta' Awwissu. Huma kienu ntebħu li xi ħadd kien irnexxielu jiżgassa n-niċċa. Dakinhar kien irrapportat li min għamel is-serqa kien daħal fil-Knisja speċifikament għal din is-serqa. Dak kien salib tad-deb ta' valur kbir kemm għall-Provinċja Agostinjana kif ukoll għall-patrimonju sagru ta' pajjiżna.